Jeżistu diversi każijiet li jiġdu kif GonCPN qed imexxi b'management by crisis fil-qasam tal-anzjani fejn jgħid ħaġa u jagħmel oħra. Minkejja li l-gvern ta' GonCPN jgħid li l-politika tiegħu hija li jħeġġeġ l-anzjani jibqgħu jgħixu fil-komunità, naqqas mit-1,000 € mill-għajnuna biex jgħin l-anzjani jibqgħu jgħixu ħajja indipendenti. Fl-istess waqt li l-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar appella biex fix-xhur tax-xitwa l-anzjani joqogħdu wasħana fi djarhom, il-Gvern iddeċieda li jnaqqas il-benefiċċji tal-enerġija allokati lill-anzjani bi 42 miljun euro. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-kelliem ewlenija Laburista għas-saħħa Mary Louise Colejro Preka qalet li l-Gvern alloka l-fondi għall-anzjani li jbatu mid-dimensja mingħajr ma kien jaf kemm hawn persuni li jbatu minn din il-kundizzjoni. Bir-riżultat li ġew allokati biss 5 euro għal kull anzjan li jbati bid-dimensja. Colejro Preka semmit ukoll kif Novembru li għadda il-Gvern nesa joħroġ it-tender għal ħrieqi tal-anzjani bil-konsegwenza li damu 3 xhur out of stock. Partit Laburista huwa preparat b'setta policies u anke leġislazzjonijiet biex inkomplu nissapportjaw kemm jista' jkun biex l-anzjani tagħna jibqgħu attivi fil-komunità tagħhom imma wkoll nagħtu drittijiet lill-anzjani fil-komunità u drittijiet lill-anzjani li qed jgħixu fl-istituzzjonijiet. Il-kelliem ewlieni Laburista l-Solidarjetà Interġenerazzjonali Anthony Zammit qal li l-għażla ta' min għandu jidħol fid-djar tal-anzjani tal-Gvern qed issir skont il-kulur politiku u mhux skont il-ħtiġijiet tal-każ. Anthony Zammit irrefera għal pilloli out of stock u semma każ ta' koppja anzjana li minn pensjoni ta' 500 euro jonfqu 120 euro f'pilloli, apparti l-ispejjeż l-oħra tal-kontijiet. Il-kelliem ewlieni Laburista semma wkoll il-Kummissarju tal-Anzjani li għalkemm ġie appuntat xurilu sal-lum għadu ħadd ma jaf minnu. Fil-fatt ġifieri sar u anke semmih minnu l-persuna illi għandu jkun il-Kummissarju tal-Anzjani. Però da ara kemm ilu li jagħmlu u s'issa jiġifieri għadhom mhijiex in vigore. U l-anzjani għandhom bżonn li jkun hemm kummissarju għalihom għaliex dana fejn jistgħu jmorru jkomplenjaw bil-problemi li għandhom u li jaqbis għalihom għax dak huwa ix-xogħol ta' kummissarju illi hu jara l-veru, jassessja l-veru is-sitwazzjoni tal-anzjani u allura jkun jista' jġibhom iktar quddiem.